Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu tkun magħkom il-koll. Idin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa għar-Ruħ Doris Debon Ospiteri. Ħoti ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb għall-misteri qaddisa. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Llum eżies il-Knisja tagħmel it-tifkira ta' San Franġisk de Sales ofu duttur tal-Knisja, partikolarment patrun anke tar-ġurnalisti. Hekk jew nitolbu għall-ġurnalisti tagħna biex dejjem ixandru u jaqdu lilna b'aħbarijiet li jollu u jerfgħu id-dinjità tal-bniedem. Filwaqt li narfu n-nuqqasijiet tagħna nitolbu l-maħfra ta' Alla. Nitolbu. U Alla, inti ried li l-Isqof San Franġisk de Sales isir kollox għal kulħadd għas-salvazzjoni tal-erwieħ. Fil-ħnina tiegħek għatina li nitalmu mill-eżempju tiegħu biex fis-servizz tagħna lil ħutna l-bnedmin dejjem inkunu magħhom u nurruhom il-ħlewwa ta' imħabtek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Għari mill-Littra lill-Lud. Ħuti, il-liġi ta' Mosè billi għanda biss id-del tal-ġid li għandu jiġi u mhux dan il-ġid biss, lil dawk li jersqu qrib lejn Alla ma tistaqat tagħmilhom perfetti bis-saħħa ta' dawk is-sakrifiċċji li huma joffru bla wafqin minn sena l-oħra. Għax kieku kien hekk, dawk li jagħtu kult lil Alla ma kinux forsi iwafquhom dawn is-sakrifiċċji kieku kienu jħossu ruhom bla dnubiet u mimnatfa minnhom darba għal dejjem. Għal kuntrarju, b'dawn l-istess sakrifiċċji issir it-tifkira ta' dnubiet minn sena l-oħra, għax ma jistax ikun li jid-demm tal-gniedes bil-mos ineħħi d-dnubiet. Għalhekk Kristu daħal fid-dinja u qal: sakrifiċċju u offerti inti ma rridx, imma ġisem int ħejjejt għalija. Vittmi maħruqa u vittmi għad-dnubiet lilek ma oġbukx. Jiena imbagħad qed hawn jien ġejt biex nagħmel ir-rieda tiegħek u Alla, kif fil-ktieb hemm miktub fuqi. L-ewwel qal: sakrifiċċji u offerti, vittmi maħruqa u vittmi għad-dnubiet la rittom u lanqas oġbuk, għalkemm dawn titlobhom il-liġi. Imbagħad qal: hawn jien ġejt biex nagħmel ir-rieda tiegħek. B'hekk Alla neħħa s-sakrifiċċju tal-ewwel biex iqiegħed flokhom tat-tieni. Bis-saħħa ta' din ir-rieda aħna konna imqazzin permezz tal-offerta tal-ġisem ta' Ġesu Kristu magħmula darba għal dejjem. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali u ngħidu flimkien: hawn jien mulej ġejt nagħmel ir-rieda tiegħek. Ittamajt b'tama qawwija fil-mulej u niżel ħdejja u sema l-għajta tiegħi. Għeddli fuq fommi għanja ġdida, għanja ta' tifħid lil Alla tagħna, ngħidu flimkien: inti ma titaxxaqx b'sakrifiċċji u offerti, imma widnejja inti ftaħtli. Ma tlabtnix vittmi tal-ħruq u tat-tpattija, imbagħad jien għedt hawn jien ġejt, ngħidu flimkien. Xandart il-ġustizzja f'ġema kbira, xuftejja ma żammejthomx magħluqa. Mulej, inti dan tafu,
ngħidu flimkien. Ma ħbejtx f'qalbi il-ġustizzja tiegħek, il-fedeltà u s-salvazzjoni tiegħek jien ħabbarthom. Ma ħbejtx it-tieba u l-fedeltà tiegħek lil ġema kbira, ngħidu flimkien. Inqumu bil-wifqa. Alleluja, alleluja. Infaħrek missier sit is-sema u l-art, għax inti dawn il-ħwejjeġ tas-saltna u rejthom li ċkejknin. Alleluja. Il-mulej ma'kum. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. F'dak iż-żmien ġew Ġesu u ħutu baqgħu barra u bagħtu isejħulu. Dak il-ħin kien hemm ħafna nies bil-qiegħda madwaru, qalulu ara ommok u ħutek qegħdin hemm barra u iriduk. U hu weġibhom min huma ommi u ħuti. Imbagħad dawwar ħarstu fuq dawk li kien hemm madwaru bil-qiegħda u qal: dawn ara huma ommi u ħuti, kull min jagħmel ir-rieda ta' Alla dak huwa ħija, oħti u ommi. Il-kelma tal-mulej. Dan ir-rakkont eżis forsi għal xi ħud jista' ifixkilhom u jgħid imma dawn min huma ħud Ġesu. Għaliex il-Ġesu jgħidulu hawn ommok u ħutek qegħdin barra jridu jkellmuk. Tajjebna nkun nafu li għadda sal-ġurnata tal-lum għal mentalità ludija u anke orjentali f'ħafna pajjiżi tal-Orjent. Ħutek mhumiex biss ħutek kif nifhmu aħna bihom it-tfal ta' mill-istess omm u missier, imma huma ir-razza, il-qraba, il-familja, hija familja dak li aħna ngħidu mkabbra, il-kuġini, it-tzijiet. Waqt li aħna nużaw il-kelma qraba, huma jużaw il-kelma ħutek. Ġifieri dawk li niġġew minn xulxejn. Imma r-risposta sabiħa ta' Ġesu hija proprju din min huma ommi u ħuti. In-nies qalulu isma' għaw ommok u ħutek bħalli kieku huma għandhom id-dritt l-ewwel qabel dawn in-nies li jkellmuk. U Ġesu hawnhekk ma jmaqdarx lill-ommu imma jagħti lill-ommu l-ikbar ċertifikat. Għaliex jgħidilhom ommi f'kelma waħda hija kbira, hija għażiża għalija mhux tant sempliċement għax jien irċivejt il-ġisem minn għandha. Bħal dak l-istess fatt ta' meta jkun hemm dik il-mara li tfaħħar il-Ġesu u tgħidlu ħieni il-ġuf li ġarrek u s-sider li jirdajt. Imma Ġesu dlonk jgħidilhom ommi u ħuti huma dawk li jgħixu il-kelma tiegħi. Huma dawk li jagħmlu ir-rieda ta' Alla. Marija hija kbira għalhekk. Għax emnet il-kelma ta' Alla saret omm. Fatti Sant Wistin jgħid qabel ma Marija nislitu fil-ġuf kienet diġà nislitu f'moħħha u f'qalba għax emnet il-kelma ta' Alla. U għalhekk bir-raġun eżies illum il-liturġija anke partikolarment aħna li qegħdin hawnhekk f'dan is-santwarju għażiż tal-Madonna. Illum aħna x'irripetejna. Hawn jien ġej nagħmel ir-rieda tiegħek.
ejjew nagħmlu ħilitna biex dak li jedna llum ma tkunx gidba, imma tassew illum matul il-ġurnata nfittxu li nagħmlu r-rieda ta' Alla. Ejjew nistaqsu lilna nfusna u ngħidu b'ċaru tont imma xi ħtieġ għal xi rid Alla minni. Kif nista' inwieġbu b'imħabba b'ubbidjenza. Hekk anke f'din it-talba tal-bidu tal-Quddiesa fil-festa ta' San Franġis de Sales xedna għamel li aħna nkunu kapaċi nuru l-imħabba tagħna, nikbru fl-imħabba tagħna lejn xulxin. Illum Alla jbierek kważi kważi tistħi taqra gazzetta jew tiftaħ mobile għaliex ħlief tajjir u tmaqdejr lil xulxin ma nsibux. Din hi r-rieda ta' Alla, dan hu li jixtieq Alla minna. Mela nsejnieh il-kmandament ta' Ġesu, ħobbu lil xulxin kif ħabbejtkom jien. Ejjew aħna wkoll nagħmlu l-ħila tagħna biex illum anke f'ġesti żgħar nagħmlu ġesti li jirrispettaw id-dinjità ta' kull bniedem. Alla jrid jiġborna madwaru u bħalma jagħmel missier li jħobb lil uliedu, ejjew aħna inresqulu it-talbiet tagħna. Nitolbuk mulej sabiex il-knejjes insara jikbru fl-għaqda sħiħa fil-binja ta' bejniethom immexxija mis-smieħ tal-kelma ta' Alla nitolbu. Għalina il-koll li smajna u l-qajna din il-kelma tiegħek biex narfu inwettqu tassew ir-rieda tiegħek nitolbu. Min dan is-santwarju għażiż tal-Madonna ta' Pinu, għamel mulej li l-kol kemm aħna narfu nisimgħu il-kelma tiegħek u nwettquha kuljum bl-interċessjoni ta' Omna Marija nitolbu. Fiskiet nresqu it-talbiet tagħna. U Alla inti rid toħroġ minnek innifsek biex tarrafna l-imħabba tiegħek. Onfoħ fuqna n-nifs tiegħek u oħloq ġewwa fina ruħ safja li tfaħrek u tqimek int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Nitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Se nofrulek mulej is-sagrifiċċju tas-salvazzjoni tagħna, nitolbuk biex bis-saħħa tiegħu tkebbes qlubna b'dak in-nar tal-Ispirtu Santu li bih ħeġġieġ b'mod tal-għaġeb il-qalb ħelwa ta' San Franġis de Sales bi Kristus Siedna, il-mulej ma'kom
nerfu lubna il-fuq, nizzu ħajr lil-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier Qaddejs, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bi Kristu Siedna. Għax biex timla bil-ferħ il-Knisja tiegħek fil-festa ta' San Franġisk de Sal, inti tqawwija bl-eżempju tal-ħajja tajba tiegħu, issaħħaha fil-erf bit-tagħlim li huwa xandar u tilqa' it-talb li jagħmillek għal ħarsien tagħha. Għalhekk flimkien mal-anġli l-qaddisin kollha infaħruk u intennulek bla għeda. Qaddejs, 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 mulej Alla. Qaddejs tas-sewent mulej inti lajn ta' kull qdusija, qaddis għalhekk nitolbu dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Siedna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati bħal ħobs radd il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara li klaħa l-kalċi reġa' radd il-ħajr tal-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u bixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' dejjem. Id-dem li xirret għalikom u għal-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidej inħabbru l-mewt tiegħek mulej. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Siedna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex għoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċċo kontana nitolbu lill-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxarda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġini jimqazza u Malla Marija, ma' San Giusepp, l-Apostli, San Franġisk de Sal u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben Alla għas-salvazzjoni tagħna, missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u l-addaħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub imħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-apostli tiegħek inħallilkom isliem nagħtikom isliem tiegħi,
la tħares lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija sliemu laqda li jint trid fija, jint li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom, għatu l-paċi lil xulxin. ħaruf ta' Alla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja ħenna għalina. ħaruf ta' Alla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja ħenna għalina. ħaruf ta' Alla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-dnubiet tad-dinja, ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Il-mulej daħħalna fil-familja tiegħu. Jew nur li aħna tassew raba ta' ġissew. Jew nur li aħna tassew ħutu billi ngħixu il-kelma tiegħu. Ommi ħuti huma dawk li jagħmlu r-rieda ta' Alla. Il-waqt li nirringrazzjawh tal-li jingħaqad magħna jew nitolbuh jagħtina l-qawwa biex aħna llum nagħmlu dak li jew jitlob minna.
Nittolbu. Għatinu Alla li tista' kollox li bitqarbina li għammilna insiru nixbu lil San Franġisk de Sales fl-imħabba u l-ħlewwa tiegħu biex nissieħbu miegħu fil-glorja tas-sema bi Kristu Sidna. Nridu 3 Avamarijiet kiejew ħuti jeżisni nofru dawn it-3 Avamarijiet għal ġurnalisti Maltin u għawċej biex ikunu tassew ġurnalisti li jxandru il-verità li jollu id-dinjità tal-bniedem. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.